Meta nhar il-Ħadd filgħodu ssoktaw il-laqgħat ta' diskussjoni politika, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar ta' temi li ddominaw l-aħbarijiet fl-aħħar jiem. Fosthom dak li seħħ fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei fejn sar magħruf li kien hemm każi fejn il-konkrit li ntuża fil-bankini kien aktar b'saħħtu mill-konkrit li ntuża f'ċerti partijiet tal-emerġenza. Setet inqalet traġedja f'kwalunkwe ħin u kwalunkwe mument. Min kien jaf din l-affari, min ħeba din l-affari, min kien wara din l-affari huwa kriminal ngħid jien, għax ma jistax ikun illi tipperikola l-ħajja tan-nies dak il-mod. Dwar dan il-każ, il-Prim Ministru qal li issa l-Gvern qed jistenna r-riżultat tal-inkjesta indipendenti. Fral ġdid Joseph Muscat tkellem ukoll dwar is-sena skolastika li jmiss, sena li mhux biss se tara qatt ta' bidliet tal-ġid tal-istudent, iżda se tara wkoll l-awtoritajiet aktar b'saħħithom fil-ġlieda kontra l-assentejiżmu. Aħna rridu nkunu mappont tal-ħadid, mhux mat-tfal, it-tfal ma jaħtux. Mal-ġenituri u ma' minnu responsabbli. Illi ma jistax ikun illi hemm tfal illi ifallu bl-addoċċ. Ifallu bl-eżatt sakemm ma jkollhom bżonn ċertifikat tat-tabib. Il-Prim Ministru wissa li t-tobba biex ma jiffirmawx ċertifikati tal-mart għal xejn. Sostna li dawn il-miżuri huma parti mill-miżuri tal-Gvern fil-ġlieda kontra l-faqar, dan għaliex l-edukazzjoni hija l-aqwa għodda f'din il-ġlieda. Fakkar kif il-Gvern se jkun qed jagħti Children's Allowance lil ġenituri qabel tibda sena skolastika li jmiss, dan biex jgħin lil ġenituri f'dan iż-żmien ta' spejjeż. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar l-aħħar rapport ekonomiku ta' Fitch, rapport li qal li l-ekonomija ta' pajjiżna qed tkompli tikber. Dan fis-sena li fiha il-Gvern raħħas il-kontijiet ta' dawl u l-ilma kif ukoll daħħal il-miżura ta' childcare centers b'xejn. Illi bdejna ngħidu dawn huma riformi kbar illi trid iż-żmien biex tibda tikkargom li bdewhom from day one, imma l-verità hija li r-riżultati qegħdin jibdew ġejjin ferm qabel dak li konna qegħdin nistennew. Il-Prim Ministru fakkar kif dan qed isir minkejja l-biża' li prova jnissel ħaddieħor. Tiftakru sena u nofsilu kienu jgħidulna illi jekk jinbidel il-Gvern ħajkollna nieħdu bailout